Il-Klabb tal-Boċċi f'Għaxaq gawda minn madwar 28,000 euro fondi Ewropej sabiex sar investiment fih. Dan il-klabb iservi wkoll ta' post biex jinġabru flimkien residenti għaxqin fil-waqt li jsegwu l-logħba tal-Boċċi li tmur lura mijiet ta' snin u li hija parti mill-kultura lokali. Fost l-investiment li sar hemm Tinda li toffri kenn mill-elementi, kif ukoll siġijiet u mwejjed għal-bar li jilqa' fih bosta dilettanti tal-logħba tal-Boċċi. Il-President tal-Klabb tal-Boċċi ta' Għaxaq Karmelo Dezira saħaq li permezz ta' din l-għajnuna finanzjarja il-Klabb kien f'pożizzjoni aħjar li jkabbar l-investiment tiegħu biex l-isport tal-Boċċi jibqa' ħaj fost l-għaxqin. Għal ċertu affarijiet kbar li tkun li ngħidulhom aħna ta' investiment bħal Tinda, il-bara hawnhekk se jkun b'saħħtu iktar, in-nies jkunu komdi iktar, ħadd iġbed nies iktar. Nies hawnhekk Għaxaq fost il-ġimgħa ikun jettendu ħafna minn nies għall-logħba tal-Boċċi u għall-attivitajiet li jkun hawn. U l-għajnuna swit ħafna. Fi żjara fil-Klabb, il-Ministru responsabbli minn Servizzi Ewropej f'Malta, ABELA, tenna li mill-2019 sal-lum ma' 80 għaqda mhux governattiva gawdew minn fondi Ewropej sabiex setgħu jsiru proġetti fil-komunità. Servizzu wassa wieħed sħiħ, wieħed komplet li mhux biss nibdew il-proġetti u nidentifikaw il-fondi minn fejn ġejjin, imma wkoll li finalment il-proġett jitwassal sal-aħħar.